Il-kaxxi tal-kartun doppji u bla dettalji li kienu mgeżra fihom il-grossos tas-sigaretti tal-kontrabandu kienu fost l-ewwel suspetti li jorku għajnej l-assisa tal-uffiċjali ta' dwana Maltija li l-containers seta' kienu mimlija b'sigaretti foloz u tal-kontrabandu. Stqar dan id-Direttur Ġenerali ta' Dwana Joe Ketkuti waqt li kienu qegħdin iħottu l-kaxxi mill-erba' containers li nħażnu fihom is-37 miljun sigarett tal-kontrabandu fil-Marsa. Is-sigaretti kienu jġibu l-isem ta' Queen Cleopatra, ditta rinomata ħafna fl-Eġittu li konfermat li s-sigaretti ma kienux tagħha. Fil-fatt se tkun il-qorti li tikkonferma l-awtentiċità tagħhom u tiddeċidi meta jinqerdu. Is-Sur Ketkuti qal li fost il-fatturi li waslu għal din il-qabda kien hemm il-kaxxi doppji li fihom inħażnu s-sigaretti. Qal li s-suspetti tqajmu meta waslet id-dokumentazzjoni fidejn l-uffiċjali Maltin tal-ewwel container li bdew juru li s-sigaretti oriġinaw mill-Kambodja bid-destinazzjoni aħħarija tkun il-Libja. Meta wasal Malta intażel biex jiġi skanjat, meta ġi skanjat irriżulta dak li rriżulta u dan kien madwar 5 ġimgħat ilu. Però kellna indikazzjoni li kien hemm it-tieni, it-tielet u r-raba' wieħed. Allura għadna nistennew li jiġu kollha u r-riżulta li kollha kienu l-istess. Is-Sur Ketkuti taħarsa lejn is-suċċessi rekord li dwana għamlet fl-aħħar sena, ewlenin fosthom bit ta' sigaretti, droga, kannabis u oġġetti foloz. Qal sissa li dwana għamlet qabda ta' 54 miljun sigarett tal-kontrabandu, kważi id-doppju tal-2016. 11 il-tunnellata droga kannabis, jiġifieri kważi 500 darba iżjed minn sentejn ilu. Qabdet ukoll 86 miljun oġġett falsi, jiġifieri iktar minn 4 darbit mill-2016. Jiġifieri anke dak li ksibna dis-sena qegħdin hemm biex jiġi xi darba u jinkisru. Jalla nkunu aħna li niksruhom is-sena d-dieħla. Il-fattu li dawn ir-riżultati jiena nara l-erq tagħhom fl-investiment illi qed jagħmel il-Gvern fid-Dipartiment ta' Dwana. Is-Sur Ketkuti spjega li l-isforzi li qed tagħmel id-dwana flimkien mal-Pulizija Maltija qed iwasslu biex tonqos il-kriminalità organizzata. U organized crime jfisser li l-proceeds tagħhom ħafna drabi jispiċċaw money laundered. Mela dwana b'saħħitha fuq il-fruttiera jfisser li għandek għodd oħra b'saħħitha fil-ġlieda kontra il-ħasil tal-flus. Is-Sur Ketkuti spjega kif jeżistu tipi differenti ta' kontrabandu tas sigaretti fosthom dawk li jiddaħlu legalment bla ma titħallas taxxa.